Mela, għan fakkarkom fil-kompetizjoni tal-Kultek, kull matul tamlu, itlu għamlu like u dak l-air purifier jistaj kontakom, Iva, tistaw tutilizzaw propju din il-kompetizjoni billi titlu fil-pagġna Sibtek u Facebook, sibu għemmek il-Facebook Competitions u tistaw titlu fjom kolla kif għattilkom. Ma Kultek qed jagħti dan l-air purifier ta' ditta gri lilkom illi ħati kompetu, għarraj ċaħad minnkom se jkun rebbieħ rebbieħa ta' dak il-rigal. U semmejni għal-ewel, għanda l-espresso lest, għamil għamil ma' jksela. Signori, natu għarba l-Petra! Hello! Ma nistax nan, eku? Sorry. Sadrajna. Mux torti. Le, mux torti għak. Min jafna minu t-tort. Ma la fuq, ġimba. Naħseb nafu. Għadir fuq. Dawn samil bot, tider tajba. Thank you. Ħafna. Thank you. Daħħalnik back to black u di ta' Amy Winehouse u sfakkarni ħafna fik jien, vera di. Ħafna, jiena l-ewwel darba li battu poġġejt jiena minn tutti. Eh, mela, mhux tiegħek hawn. Ħandu da s-salam. Eh, mela. Isu tiegħek, hi, all right? Aħjar minn naqalu lek hawn għax qed jistennew kafe u dhom maħadux. Imma issajdu jitalmu jużaw huma. Jistennew. Petra, naf illi Petra hija persuna li dejjem titkellem fuq l-affarijiet għaddi minnhom ma tiddejjaqx u miegħek jilla taw ħafna nies u ma nħoss li għandi għalfejn iddejjaq ngħid li ngħaddi minnu għax jiena persuna normali bħal kulħadd. M'għandi xejn speċjali u m'għandi xejn differenti. Għaddejt minn affarijiet li fil-verità nsetgħu kisruni, imma naħseb naqrab saħti u ma ħallejthom xi kisruni. U ma niddejjaqx nitkellem fuqhom għax naf li jekk ħa nitkellem fuqhom naf li hemm barra hemm nies li qed jgħaddu mill-istess jew qar minn dak li qed li għaddejt jiena u jistgħu jirrelataw u jistgħu jsibu l-kuraġġ li forsi ma jsibux fil-ħajja ta' kuljum. Għandek ukoll persuni li jgħinuk, nidwa kif inhi, ġifieri. Jien għandi familja. Il-familja li nsemmilha minn hawnhekk bil-aktar rigal li tani l-bambin naħseb u mhux naħseb ċerta l-ikbar rigal għax mingħajrhom min xejn. Għalhekk infattijiet li hemm barra hemm nies li qed jgħaddu jista' jkun li jgħaddu minqar minn dak li għaddejt jiena għax hemm min huwa waħdu m'għandu l-ħadd. U jrid jagħmel kollox bħiltu litteralment ma jkollu l-ħadd minn jgħinu ġifieri. Nitlu naf id-dettall fis-sens fejn nistgħu imma Petra vera ilha ħarba tagħna żmien kaġuż mar semmija. Naf li għaddiet minn ħafna u hekk ngħid jista' di wkoll di t-tifla iva issa di vera. Għaddiet minn ħafna affarijiet. Però kif qatt inti tajjeb innexxilek toħroġ minnhom. Eżatt. L-aħħar esperjenza kienet il-vjolenza domestika li ma nafx xi kultant ngħid li sfortunatament għadha ftit tebu u għataw min jara dak l-aspett. Mhux ħnejn, mhux tebu, fil-verità hemm ħafna ma tistax taqbad il-vjolenza domestika u titfaħħa f'borża waħda. Sitwazzjonijiet u l-esperjenzi ta' kulħadd huma differenti. Però issa qed jitkellmu iktar, però jiena nemmen li iktar ma jkun hawn għajnuna hemm barra u iktar mija faċli tfittex l-għajnuna, iktar ovvjament in-nies ħajfittxu għall-għajnuna. Jekk inti tipprova tfittex l-għajnuna u ssibbib magħluq, ħatibqa' fejn tkun. Plus li hawn ħafna affarijiet differenti, pereżempju jien nafgħu nisa li jiddependu solli fuq ir-raġel jew raġel li jiddependi solli fuq il-mara lura ma tkunx faċli li titlaq. Jien naħseb l-agħar ħaġa li tista' tagħmel meta tiġi in kontakt ma' xi ħadd li għaddej minn din l-esperjenza hija li tgħidlu kif ma tlaqx qabel. Għax biex titlaq hija diffiċli immens. Diffiċli immens. X'għamlet Petra? Fid-dettall ma nistax ngħid x'għamilt sewwa. Però wara esperjenza kera ħafna waħda mill-events. Mill-ħafna events. Naħseb kienet l-ikraħ event qed fija fil-relazzjoni jew mhux fija xorta hemm ċans li nitla' f'ħajti. Ħares li t-tfal tiegħi u għed bil-forsi kolli nitla' għax ħajbatu huma.
Ġifieri is-saħħa tiegħi l-iktar li ġibta mingħand it-tfal tiegħi. Mingħajr forsi ma huma eżatt. Wis inħobbhom, wis. Wis. Ġifieri inti qed tgħid għaliex dija interessanti li x'ha taqbad, imma li kieku ma kinux huma forsi għadek hemm. Għadek fi sitwazzjoni u minn ġmara. Ara ħanejdlek li naf li jiena persuna li mbagħad jekk taqbeż il-limits ħanara kif ħanagħmel. Ma nafx imma jista' jkun illi kieku mhux huma jien m'iniex hawn illum qed nitkellem. Ġifieri, eħe. Mhix sabiħa u l-ħaġa hi daż-żmien tal-COVID. Hemm ħafna nies li peress li nalaqna ġewwa u lockdown, so iktar ansjetà, iktar nies għaddejjin minn depression, hawn ħafna mental issues bħalissa għaddejjin, jiġifieri mhix faċli, eh? Mhix faċli, speċjalment jekk xi ħadd ikun għaddej milli għaddejt jiena. Naħseb waħda mill-iktar affarijiet li twaġġani wkoll li meta tipprova titkellem u forsi tagħti kuraġġ il ħadd ieħor taqlaħħa minnha l-oħra. Taf kif? Li għax sfrattata, għax imħarbta, għax in-nies jiġġudikaw. Issa li kieku jiena ma kontx waħda li forsi naf ma nagħtix każ in-nies għax onestament jiena l-unika ħaġa li nagħti każ hija l-constructive criticism. Sewwa jekk inti qed tgħidli xi ħaġa għal ġid tiegħi biex jiena nkun aħjar ħanqati każek. Però jekk qed tgħidli xi ħaġa biex li tkissirni, I'm sorry, qed taħli ħafna ħin miegħi. Però jiena mhux kulħadd. Min in-nies jistgħu jkissruh, ġifieri inti tkun imkissra u iktar ikissruk u inti qed tipprova tagħmel xi ħaġa qed taħseb li qed tagħmel xi ħaġa għal ġid. U minn flok tiswik iktar deni, ġifieri. Aw ħafna abbuż għaddej, mhux ġoddijar biss, imma abbuż għaddej differenti. U vera għaddej, jiena vera persuna li ħanoqgħod nejra l ħadd ieħor għax inti aħjar minni u mhux aħjar minni. Prova tara sabiħ f'kulħadd u jekk qed tara xi ħadd qed jipprova jagħmel xi ħaġa tajba. Let them be, taf kif għalfejn il-ħin kollu negattiv, negattiv. Bo, ma nafx. Għandek pulċu, kultant naħseb. Minn dejjem konna, ta' ma sirna poplu li. Ejja ma nġeneralizzawx li kulħadd, ma isu hemm ċertu segment ta' nies li kif attinti. Dejjem anki din ta' wara l-keyboards, nsemmuha ħafna llum kulħadd sar jikteb kif tħossa. U hemm mod kif tħossa u tgħidu, hemm mod li tommoda kien. Għax wara l-keyboard faċli tinħeba hawn. X'messaġġ għandek Petra l dawk qatt jinħallek titkellem għaliex vera ħogos isma' titkellem waħda. U t-tinet vera ma kellix xi ngħid. Għaliex jien dejjem ngħid li qed tkun fiż-żarbun dak li jkun biex titkellem. U inutli għax anke mbarra forsi isma' l-kelma miskin u jaħassajna lija dik hija xi ħaġa li aħjar ma tajt xejn milli tajdlu miskin il-persuna. Imma dawk in-nies li għaddejjin minn esperjenza għaddejt minnha inti. Kif attinti forsi ħafna minnhom qed ibatu anke fis-silenzju tad-dar, ħafna minnhom qed ibatu anke minħabba jidlek aħjar noqgħodgħu għax uliedi forsi hekk għandhom bżonn, imma x'inhu l-aħjar? Naqbad nagħmel il-pass għax uliedi ħajkunu aħjar jew inkella nibqa' naqla għaliex wara kollox hemm il-familja. L-ewwel ħaġa meta mara tkun qed tiġi abbużata jew raġel ikun qed jiġi abbużat u jibqa' ħabba tfal naħseb hija l-iktar ħaġa ħażina li tista' tagħmel għax inti għandek taqbad it-tfal u tneħħihom minn dik is-sitwazzjoni. Għax it-tfal ibatu ħafna. It-tieni mhix faċli li titlaq, xejn mi faċli li titlaq, però tipprova ssib il-kuraġġ fik innifsek li tipprova tgħid isma' jiena nista' nkun aħjar. L-imħabba ma tistax tweġġa', l-imħabba ma tweġġakx. Qatt jekk inti qiegħda f'sitwazzjoni fejn qed tħossok illi qed tinbidel, qed tieqaf tagħmel dak li tħobb tagħmel, trid tagħmel dak kollu li jgħidlek il-partner inkella ma jkunx kuntent. Le sorry, ma tistax. Inti minn inti, minn irid iħobbok, iħobbok kif inti, u għal dak kollu li inti tħobb tagħmel, u għal dak kollu li għandek. Għaf
tkellma veloċ bitni l-lum, l-mħabba ma twaġġax. Ma tistax. Ma tistax. Mhux imħabba. Għaw xi ħadd ixtieq jsaqsik mistoqsija wkoll, tgħidu li Charlene, ekku warajja. Insellimlek Petra. Hello. Qabel ma nsaqsik il-mistoqsija, ħanejdlek xi ħaġa mill-att ta' bint li kont fabbużi li għamilt li l-aqwa ħaġa se tagħmelhom li tbiegħet illu lidek minn dak l-affarijiet tant ħżiena li jiena wkoll għaddejt bħalek, so nista' nitkellem mill-att ta' omm u l-att ta' bint. Imma keep strong għax nagħmilek immens. Insegwik u vera mara down to earth u sabiħa minn kull aspett. Keep it going. Minnaħa l-oħra, ġieli kien hemm affarijiet li weġġaw u tgħid għalfejn imma. Ma ngħid hekk ta'. Mhux li kikun ma kinux dawk l-affarijiet li weġġawni u l-esperjenzi li għaddejt minnhom illum minix il-persuna li jiena. Jiena ma kontx kapaċi qabel inħares lej il-mera u ngħid li jiena persuna sabiħa. Għata għandi ta' ftit low self-esteem, ġifieri mhux ħanidejqa ngħid, imma kelli ħafna iktar. Il-murġunata nħares lura u ngħid illallu. Jiena kont kapaċi ngħaddi minn dak kollu. U eħe, kollox jiġri għar-raġuni. Mhux qed ngħidlek li kun erġa' nitwielet u nagħżel li ngħaddi minnu, nagħżel li ngħaddi minnha. Però ovvjament inti ma tistax ta' il-ħajja ġieli tiġi taħseb illi ħadd tmur hemm u tmur literalment direzzjoni l-oħra. Le li kont kapaċi ngħaddi minnhom u niħendilhom l-affarijiet. I'm proud of myself mhux qed ngħidha x'imkabbra imma eħem. Għax għaddejt u l-lum? Ma ngħidx għal xi xjiena, jew ma noqgħodx nibki f'kantuni li tara minn xi għaddejt le. L-ħajja tkompli u dejjem jekk tagħti t-tajjeb, il-ħajja ħaddik it-tajjeb dik. Ħanħarsu l-qudiem, x'tixtieq Petra, x'qed tħares issa parti naf illi intom fil-karriera mużikali, l-artisti kollha kulħadd baqa' naqra. Imma x'tix tagħmel imma x'tixtieq Petra. Jien nixtieq li nkun fil-paċi. Saħħaw, għax indunajna kemm is-saħħa hija importanti u kemm iġġib affarijiet ħażiena magħha. U nixtieq nara li l-uliedi bażikament jikbru u jkunu aħjar milli dejjem kont jiena. U nixtieq nerġa' nitla fuq l-istejġ. Jinnawguralek illi kollha kemm huma jsirlek realtà u m'għandix dubju. Grazzi Petra li kienet magħna, li kukol għandi regali, grazzi l-Dinis House of Candy, għandek il-Goodie Bag, grazzi Nescafe Dolce Gusto, ringrazzjaw ukoll il-7 Days, myessentials.mt, grazzi ukoll il-Tashmoon Caters, għall-Ikel, grazzi ukoll il-Romano Kassar, grazzi Aqua Sant'Anna, u għandek ukoll trattamenti, grazzi l-Ocean Beauty. Thank you. Mewsa kbira, jella ntaw mandumux, all right? Aħjar, minna il-perspekt. Ejja, xtaħmel. Għax tider tajba ħafna. Thank you. Kik bita, grazzi ħafna il-Petra, għan kummakom dal-waqt, għanna il-Moda Challenge, għan il-taqaw ma' Wejna, Kulina, għanna ħafna iktar nis, ħafna iktar kurzitajiet. Naw ftit jiena.